Fost il-proposti fil-programm ta' ħidma ta' gvern ġdid kien hemm il-bżonn li jitneħħa kull xkiel mill-proċess ta' tenders pubbliċi għal kumpaniji żgħar jew ġodda sabiex dawn jingħataw l-opportunità jikkompetu ġustament. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona ħabbar numru ta' inċentivi li se jwettqu din il-proposta. Ta' min jgħid li 99% tal-kumpaniji f'Malta huma negozji żgħar u medji. U għalhekk spjega l-Ministru li l-Gvern ħass li hija priorità li jiġu implementati miżuri bil-għan li jiffaċilitaw l-aċċess ta' dawn in-negozji għal kuntratti pubbliċi. Fost oħrajn mhux se jintalbu aktar depożiti ta' flus jew aħjar bid bonds għal tenders departamentali ta' mhux aktar minn 120,000 euro dan b'effett mill-ewwel ta' Ottubru li ġej. Barra minn hekk mhux se tkun qed tintalab depożitu fuq performance guarantee għal tenders departamentali għal kuntratti b'valur ta' 10,000 euro. Konti dan isir jfisser li se nħallu lil kumpaniji b'likwidità akbar allura jkollhom miżjed saħħa biex jikkompetu b'mod kompetittiv. Il-Ministru Cardona spjega li l-Gvern beħsibu jkompli jinvesti fil-pjattaforma elettronika tal-Electronic Public Procurement System li tiffaċilita l-proċess kollu ta' tenders. Minn barra dan kull meta jkun ippubblikat e-tender qed jiġi organizzat workshop ta' taħriġ għal dawk li jkunu biħsiebhom jitfgħu l-offerti tagħhom. Sabiex l-ikbar firxa ta' negozji żgħar u medji jingħataw l-opportunità jidħlu għal kuntratti pubbliċi, għandhom jiġu reveduti linji gwida dwar ir-rekwiżiti tal-esperjenza neċessarja. Qabel kien hemm prattika fejn isejħu biss ftit kumpaniji li jkunu fuq il-lista tad-dipartimenti tal-gvern. Aħna din il-miżura li ħanamlu llum hija inizjattiva biex nassiguraw illi mhux dawn il-ftit kumpaniji ma' kumpaniji kollha jkollhom il-possibilità li jipparteċipaw f'dak li għandu x'aqsam ma' tendering tal-gvern. Finalment, il-Ministru Cardona assigura li dawk li jitfgħu l-offerti jingħataw l-informazzjoni kollha neċessarja dwar l-obbligi tagħhom, dan b'mod partikolari sabiex il-kundizzjonijiet tal-impjiegi ikunu rispettati. Dan huwa biss il-bidu tal-ħidma, spjega l-Ministru Chris Cardona, u fi żmien li ġej se jiġu implementati aktar miżuri li jistimulaw l-ekonomija, jinċentivaw l-ħolqien tal-impjiegi u jgħinu lil-Maltin u barranin li jridu jinvestu f'pajjiżna.